Il-Partit tas-Soċjalisti Ewropej, il-PES, kompla b'attivitajiet f'pajjiżna blaqa fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista il-tlieta wara f'sinar bis-sem tad-Deputat Segretarju Ġenerali tiegħu Jonek Polet. Polet kellu diskussjoni mal-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid Mackay u s-Segretarju Internazzjonali John Grech fejn ġie diskuss kif se ssir iżjed ħidma bejn il-Partit Laburista u l-PES, inkluż kif il-politika Maltija tista' tgħin dik Ewropea tiżviluppa. One News ħal-kummenti ta' Jonek Polet li wera l-apprezzament tiegħu għal-ħidma kbira mwettqa mill-Partit Laburista lokalment u internazzjonalment. The same as the Labour Party in Malta is working to improve the life of every citizen with measures for progress, for reform, the way to tackle poverty and to support the most vulnerable. That's the same that we are doing in Europe. Is-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Laburista qal li r-relazzjoni mal-PES hi waħda b'saħħitha li tmur lura ħafna snin filwaqt li qed issir ħidma fuq bosta attivitajiet għall-futur bħal laqgħa statutorja li saret fit-tmiem il-ġimgħa mill-Fera tan-Nisa tas-Soċjalisti Ewropej. Għandna ħafna proġetti f'moħħna, ħafna attivitajiet li nixtiequ ntellaw fis-snin fix-xhur li ġejjin, kif kellna wara kollox il-weekend li għadda kellna laqgħa statutorja tal-PES Women man-nisa Laburisti hawn Malta. B'dawk it-tip ta' avvenimenti, dawk it-tip ta' attivitajiet ħankomplu naħdmu fuqhom biex insaħħu ir-rabtiet tagħna. Sa dan it-tant Grech ħeġġeġ lil pubbliku jattendi fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun għal wirja tal-arti li qed tittella flimkien mal-Ambaxxata Spanjola f'pajjiżna.